Il-ħamis filgħodu l-President ta' Malta tal-ġurament lil Rebecca Buttigieg u Alicia Buġeja Said bħala segretarji parlamentari fil-Kabinett tal-Prim Ministru Robert Abela. Preżenti għal-ġurament fis-sala tal-Ambaxxaturi fil-Palazz tal-President il-Belt kien hemm raba taż-żewġ segretarji parlamentari l-ġodda. Il-ġuramenti ngħataw fil-preżenza tal-Prim Ministru, il-Prim Imħallef u l-Avukat tal-Istat fost oħrajn. Rebecca Buttigieg inħatret segretarju parlamentari għar-riformi u l-ugwaljanza fih dan il-Ministeru għall-Intern is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza. Jiena Rebecca Buttigieg solennement naħlef li naqdi fedalment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala segretarju parlamentari skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta. Dan fil-waqt li Alicia Buġeja Said inħatret segretarju parlamentari għas-sajd, l-akwakultura u drittijiet tal-annimali fih dan il-Ministeru għall-Agrikoltura, s-sajd u drittijiet tal-annimali. Jiena Alicia Buġeja Said solennement naħlef li naqdi fedalment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala segretarju parlamentari. Wara ċ-ċerimonja u għan bħal kummenti taż-żewġ membri ġodda fil-Kabinett tal-Prim Ministru. Min-naħa tagħha segretarju parlamentari Rebecca Buttigieg fissret il-ħidma li se tkun qed taħdem fuqha sa mill-ewwel jiem tagħha f'din il-karika l-ġdida. Għanna ħafna fuq ix naħdmu, fuq ix nibnu fuq it-tajjeb għaliex dawn l-aħħar snin sar ħafna xogħol biex illum għandna soċjetà aktar miftuħa fejn kulħadd jista' jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu u għalhekk issa qed looking forward ħafna biex inkunu nistgħu nkomplu nibnu fuq il-proposti li kellna fil-Manifest Malta flimkien. L-ewlenija fosthom hija r-riforma tal-IVF biex inkunu nistgħu ngħinu aktar koppji jsiru ġenituri għall-ewwel darba. Segretarju parlamentari Alicia Buġeja Said intant tkellmet dwar l-isfidi fis-settur responsabbli minnu u rimarkat il-ħidma li se tkun qed twettaq f'dan il-qasam. Jien nħares il-qudiem biex is-setturi tagħna jibqgħu sostenibbli, nirreġenerawhom, għandna problema ta' dem ġdid f'dawn is-setturi, importanti li nkomplu b'inċentivi sabiex nattiraw aktar żgħażagħ u nkomplu naħdmu fuq id-drittijiet tal-annimali.